Fl-immoddi meta wieħed kien jiġi biex jibni dar l-ewwel ħaġa li kien jara u jekk il-blat fejn ser tinbena kienx tajjeb biex jintuża l-binja għaliex l-akbar uġieħ ta' ras kienet tkun minn fejn ser iġib il-ġebla. Jekk il-binja ma kienx viċin ta' barriera, il-bennejsa biex inaqqas fl-ispejjeż kien juża mis-saf tal-ġebel fl-istess art illi ser tkun tiġi mibnija. Din il-parti tad-dar nafuha bħala l-kantina u ta' spiss nassoċjawha mad-lam u mdita. Iżda kif sejrin naraw, il-kantina kellha wkoll l-użu tagħha. Kien għalhekk li x-xogħol kien isir bil-galbu. Ċerti binjiet għad għandhom il-kantini funzjonali. Inżidu ngħidu li fl-aħħar gwerra dinjija kienu bost tal-kantini li ġew modifikati sabiex jintużaw bħala shelters waqt l-attakki qerrieda mill-ajruplani tal-għadu. Dwar it-teknika ta' kif kienu jitħafru u l-użu tagħhom, nieħdu dan it-tarif interessanti mingħand René Attart mill-Awtorità għall-Ippjanar. L-ispazju li kien isir kantina normalment kien jibda billi kien ikun saf ta' blat fejn tiġi pjanata dar. Il-bennejja li kienu jagħmlu kien li jibdew jaqtgħu dan is-saf b'tali mod biex il-ġebel jintuża fil-bini ta' dik id-dar li tkun ħassir fuq dak is-sit. Waqt it-qattih stess kienu jħallu aċċess għal ġol kantina billi jħallu taraċ imqatta ġol blat li kienu kun parti mill-kantina n-nifisa. Kienu jaħsbu għal-ventilazzjoni tal-kantini billi jaħsbu għal-tieqa għal ġol ġdin u mbagħad jagħmlu speċi ta' xaft fuq quddiem tad-dar li kien jiġi fil-bankina quddiem id-dar li kien jissaqaf permezz ta' sprall. U minħabba f'hekk tinħoloq dik li ngħidula cross ventilation. Li tagħmel il-kantina rjuża b'tali mod li tkun tista' tintuża għal numru ta' affarijiet. Waħda mir-raġunijiet għall-kantini kienet biex taqta' l-umdita mid-dar ta' fuq. Ħafna drabi kien ikun hemm bir taħt il-kantina u biex wieħed jaqta' l-umdita tal-bir minn mill-parti tad-dar li ħad tintuża għall-abitazzjoni kienu kien hemm dan l-ispazju li kien iservi ħafna drabi biex wieħed jaħżen affarijiet bħal xejjex, imbejjet u affarijiet oħrajn li jintużaw ta' kuljum, però wieħed kien jaħżinu għal tul ta' żmien f'dan l-ispazju minħabba fejn kien ikun hemm bżonn dal-ventilazzjoni f'dal post li kien xi ftit jewwis undus li mhux neċessarjament kien tajjeb biex jintuża l-abitazzjoni. Minħabba l-iskarsezza tal-injam, ħafna drabi l-kantini huma msaqfin permezz ta' arkati jew ħnejjiet u xorok fuqhom li mbagħad kien jitpoġġa torba fuq tagħhom jew ċangatura jew madum li kienet isservit bħala l-art tal-abitazzjoni. Ħafna drabi minħabba li dawn il-kantini ma kienux intenzjonati biex jintużaw bħala abitazzjoni, kienu jitħallew pjuttost traffi. Il-ħitan kienu jitħallew mikxufin u l-iktar l-iktar jingħataw tibjida fil-waqt li l-art kien jinqata' il-ġebel b'tali mod biex tiġi ftit jewwis lixxa. Xi drabi kienet tintefa' torba u titballat biex isir art. U f'każijiet iktar rari, meta kien ikun hemm ħsieb li tintuża bħala abitazzjoni, l-art kienet issir għad-drittura taċ-ċangatura. Illum permezz tal-makkinarju disponibbli qegħdin ninżlu ħafna iktar fil-fond sabiex nakkwistaw spazji akbar. Il-kantini tal-lum huma magħrufin aħjar bħala basements, l-użu tagħhom ivarja ħafna minn dak tal-imoddi. Fl-antik ma kinux jinżlu iktar minn qoli ta' kamra, iżda llum il-ġurnata ninżlu żewġ sullari u anke iktar. Il-basements iservu ta' garaxxijiet u miex daqqiet imħażen. Illum il-ġurnata m'għadux permessibbli li wieħed juża l-basement bħala post abitabbli. Ħlief f'xi każijiet speċifiċi li ma jaffettwawx jew inaqsu l-kwalità ta' ħajja. Fl-immoddi ma kienx hemm regoli dwar kif għandhom jiġu mibnija l-kantini. Illum, x-regolamenti jeżistu sabiex wieħed jibni basements? Id-dokumenti l-ġdid m'għadniex nirreferu iżjed għal basement u semi-basement. Fil-vokabularju kemm jista' jkun semi-basement qed inneħħuha, iżda qed nirreferu għal basements u fiha ninkludu dak li tinsejħulhom type 1, type 2 u type 3. Mela, it-type 1 huma essenzjalment dawk il-basements li huma kollha taħt l-art. It-type 2 li qabel kienet li x-xuxxati il-fuq mill-livell tat-triq
0.09 of a meter li jibqa jissejjaħ bħala basement qabel, u t-type 3 dak li kien jissejjaħ semi basement qabel, dak li kien jista' jitla sa 2.6 meters above the street level. Issa, għal livell ta' dan dokument vis-a-vis basement, jagħmel distinzjoni bej l-użu u d-disinn. Jekk naqbdu t-tieni waħda, jekk naqbdu d-disinn, forsi l-żiet ħaġa importanti. Li jagħmel id-dokument kollu huwa jagħti importanza kbira lill-kuntest. Allura jekk inħallux jew le type 2 u type 3 basements li huma forsi nirrepeti huma dawk il-basements li huma xxuxxati il fuq mit-triq li qed jidher basement mit-triq. Inħallu jew ma nħallux it-type 2 u type 3 basements jekk fil-viċinanzi fil-blokka essenzjalment fil-blokka hemm eżempji bħalhom. Inkella ma nagħtux ġodda il-basement tfisser il-basement irid jiġi kollu taħt il-livell ta' triq. Jekk naslu għat-tieni punt issa għall-użu, l-iżjed ħaġa importanti huwa li l-użu residenzjali tal-basement se jitlaq dan id-dokument. Dina inħasset il-ħtieġa li ma konniex qed nagħtu livell adekwat ta' ambjent intern u estern meta xi ħadd joqgħod essenzjalment taħt il-livell ta' triq. Allura dik qed titneħħa falsa. Issa, imma hemm każijiet fejn hija allowed. Mela jekk nibdew fil-każijiet li żied li huma niġu f'kuntatt magħhom hija terrace development, x'se jsir il-basement se nutilizzawh. L-iżjed li id-dokument qed jinkoraġixxi huwa li l-basement jintuża għal parking. Iżda barra l-parking jista' jintuża wkoll għal użu kommerċjali. Mbagħad għandna id-dokument isemmi diversi kriterji, ovvjament irid jgħaddim is-sanità, l-għoli intern, kemm irid ikun, kemm irid ikun livell adekwat ta' ventilazzjoni, eċetera, eċetera. Ukoll jista' jintuża bħala affarijiet ċellari, per domestic store, da kulħadd ikollu mad-dar tiegħu, ikollu forsi dik il-kamra, kamra żgħira, fejn jistorja affarijiet li ma jkollux bżonn b'mod immedjat. Allura jisir storage il-linkjat mad-dar. Hemm każijiet fejn ħallu użu residenzjali tal-basement u daw il-każijiet huma fejn għandek żvilupp fuq ridge u fejn għandek vilel. Fiż-żewġ każijiet qed jitħallew l-użu residenzjali fil-basement għas-sempli raġuni li għalkemm huwa basement mit-triq. In-naħa l-oħra, ħafna drabi għandu outlook sabiħa ħafna, per eżempju Ridge għandek outlook tal-wiet, faċċata, għandek allura għandek anki għandek ventilation, għandek vista sabiħa, allura il-livell ta' ambjent intern huwa ta' livell ta' kwalità tajba. U l-istess fil-villa, għax fil-villa ħafna drabi għandek il-villa u l-bungalows li huma għandhom mad-dawra tagħhom dak l-open space, allura dak jagħti wkoll livell adekwat ta' għixien tajjeb fil-livell ta' basement intern.